tajba l-kulħadd, fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun magħkom il-koll. Għadna kemm kantajna leħnek mis-sema. Kien leħen il-Madonna li hawnhekk sejjaħ lil-Karmela Grima. U għal-leħen ta' Alla li qed isejjaħ lilkom tal-qrib u tal-bogħod, anke lilkom li qegħdin issegwuna permezz tal-mezzi soċjali, permezz tal-UTV, l-aktar l-emigranti tal-Awstralja li naf li f'dawn il-mumenti ħafna familji jkunu maqudin magħna. Lilek li qiegħda l-isptar, lilek li qiegħed fil-faċilità korrettiva, lilek illi ħsibt li Alla nsik. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emin u billi ħallejt id-dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija l-mulejja Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Infaħru l-Alla, glorja l-Alla fl-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieb. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. U mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf t'Alla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis. Int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nofru l-Quddisa għal ruħ ta' Ġanna u Salvu Buttigieg. Nitolbu. U Alla, inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fil-qalb ta' nies sewwa u sinċira. Għamel li bil-grazzja tiegħek aħna ikun jistħoq inna li inti tiġi u tagħmar fina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bint Sirak. Jekk trid tista' tħares il-kmandamenti u brieda tajba tista' tkun fidil. U għedlek quddiemek in-nar u l-ilma li ma trid minnhom mit idejk għalih. Quddiem il-bniedem hemm il-ħajja u l-mowt u li ma tixtieq qalbu lesta lih. Għaxer fil-mulej u bla qies. Qawwi f'setetu u jara kollox. Għajnejh fuq dawk li jibżgħu minnu u jara f'kull ma jagħmel il-bniedem. Lil ħadd ma qabbad jgħix ħażin u lil ħadd ma rħielu jindem. Il-kelma tal-mulej roddu ħaj lill-Alla. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li triqathom bla ħtija
li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Int tgħid il-preċetti tiegħek biex iħarsuhom bir-reqqa. Ħajżomm sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Kun twajjeb mal-qaddej tiegħek. Għatini li ngħix u nħares il-kelma tiegħek. Iftaħ li għajnejja biex nara l-ġubijiet tal-liġi tiegħek. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Għallimni mulej triq tal-kmandamenti tiegħek. Jien irrid nibqa' fiha sal-aħħar. Fehmni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korinti. Ħuti, aħna nagħllmu l-erf fost dawk li huma perfetti, imma mhux l-erf ta' din id-dinja, anqas l-erf tal-prinċipijiet ta' din id-dinja li se jintemmu fix-xejn. Nagħllmu l-erf ta' Alla moħbi f'misteru li Alla fassal qabel iż-żmien għall-glorja tagħna. Ebda wieħed mill-mexxejja ta' din id-dinja ma għarfu, kieku għarfuh qatt ma kienu se jsalbu lill-mulej tal-glorja. Imma bħalma hu miktub, dak li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semat u dak li qatt ma tnissel f'qalb il-bniedem, dak Alla lesta għal dawk li jħobbuh. Alla irrevelajunna permezz tal-Ispirtu, għax l-Ispirtu jarbel kollox, sa fil-qiegħ ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Infaħrek, missier, sit is-sema u l-art, għax dawn il-ħwejjeġ tas-saltna werejthom li ċkejkni. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' il-liġi jew il-profeti, jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li s'ma jkunu għaddew is-sema u l-art aqqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd tiġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem biex in-nies jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewiet. Imma min ħarishom u min jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna ħjar minn dik tal-kittiba u minn dik tal-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna tas-smewiet. Smajtux intqal lin-nies ta' dari la toqtolx. Jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu kundanna,
Imma jien ngħidilkom li l-kundanna tistħoq ukoll lil min jinkorla għal ħuħ. Jekk imbagħad xi ħadd il-ħuħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju, u jekk jgħidlu iblaħ ikun ħaqqu nar l-infern. Mela jekk tkun qed ittalla l-offerta tiegħek lejn l-artal, u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal, mur l-ewwel irranġa ma' ħuk, u mbagħad ejja u talla l-offerta tiegħek. Il-min ikun se jtellek il-qorti. Ħudu bil-kelma tajba mill-iktar fiss waqt li tkun għadek miegħu fit-triq, li ma jmurx jagħtik fidej l-imħallef fidej l-assis, u hekk issipruħek il-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast sal-anqas 3 ħabbiet. Smajtux intqal la tagħmilx adulterju, imma jien ngħidilkom, kull min ħares lejn mara biex jixtieqha ikun ġa għamel adulterju magħha f'qalbu. Jekk għajnek il-leminija hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra, armija l-bot minnek, iktar ikun jaqbillek illi tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu jinxteħed fl-infern. U jekk idek il-leminija hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra u armija l-bot minnek, aktar ikun jaqbillek jekk tinteliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu imur fl-infern. Intqal ukoll min jibgħat il-martu u jagħtiha l-kitba tad-divorzju. Imma jien ngħidilkom li kull min jibgħat il-martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin iwaqqagħha f'adulterju, u min jiżżewweġ waħda mibgħuta minn ħadd ieħor jagħmel adulterju. Smajtux intqal lin-nies ta' dari, tonqos mill-weda li ħlift, imma rot lil mulej il-wediet li ħliftlu. Imma jien ngħidilkom biex ma taħilfu xejn la bis-sema, la bl-art għax huwa t-tron ta' Alla, la fejn jistrieħ riġleħ, la taħilfu b'Ġerusalem għax hija l-belt tas-Sultan il-Kbir. U lanqas brasek m'għandek ma taħlef, għax inti janqas biss xara waħda minn rasek m'għandek ħila tagħmilha bajda jew sewda, mela ħajkun id-diskors tagħkom. Iva, iva, le. U kull ma użejjed u iżjed minn hekk, da jkun ġej mill-ħażin. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Teżisti pittura ngħidula affresk fuq il-ħajt. Imma antika ħafna, ġejja mill-kultura tal-Eġizzjani. Għandha xi 1200-1300 sena qabel il-miġja ta' Kristu. Ara, kull m'hemm miżien, tiftakruh il-miżien l-antik b'żewġ kefif. Fuq naħa waħda hemm l-emil tal-bniedem, hemm ir-ruħ tiegħi u tiegħek. Ġa kienu jemmnu li hemm ruħ li ma tmutx. X'taħsbu li poġġew fuq il-keffa l-oħra? Rixa, pjuma ħafifa. X'tallimna din? Quddiem Vanġelu bħal dan li jaqtalek nifsek u tgħid imma jien qed ngħix sew. Ħanpoġġi naqra l-aġir tiegħi fuq il-miżien. Minix ħanidħol f'kull kelma, imma ħanidħol fuq 3 biss. L-ewwel. Aħna qed inkomplu mal-Vanġelu tal-Ħadd l-Għadda. X'għamel il-Ħadd l-Għadda? Ġesu tela fuq muntanja u qal 8 kelmiet, 8 beatitudnijiet hija l-Vanġelu l-ġdid tiegħu. Huwa l-figura ta' Mosè ġdid, għax Mosè tela fuq muntanja u minn hemmhekk mill-oreb tagħna il-liġi l-10 kmandamenti. L-ewwel 3 kmandamenti fir-rigward ta' Alla u s-7 l-oħra fir-rigward tagħna l-bnedmin, ir-relazzjoni ta' bejnietna. Ġesu qed jala folol. U qed jgħid dawn in-nies kemat jgħaddu minn xorti. Min jaħlef ħażin, min jaqlib għal martu, min ifarrag żwieġ ta' ħadd ieħor u dawk it-tfal, min jieħu ġurament fals, min smajtu l-Vanġelu, smajtuh.
U aħna ngħidu imma issa jien kif se npoġġi ruħi fil-miżien tal-ġudizzju? Ħammorru bil-mod. Ġesu qed jgħid smajtu x'intqal, qed jgħid tal-kmandamenti, intom tafuhom. Qal la toqtolx. Jien qatt ma qtilt fader, ssib min imuru qerru jgħidlek jien la nisraq, la noqtol, la toqtolx. Imma Ġesu qed jgħidilna imma veru li min joqtol ħaqqu l-kundanna? Imma u min ma joqtolx, imma persuna joboda u jixtieqla, jixtieqha mejta iktar mill-ħajja wara li nkun tqarbient. Aw min ma joqtolx ma jmux bil-machine gun jew jafas il-buttuna tan-nukleari, imma bil-sienu joqtol. Aw min ma joqtolx imma qami blejra, għax dik, għax dawk, għax aħna, għax huma, lejra. U Ġesu qed jgħidilna xi ħaġa iktar. Jien mhux ħanneħħi xejn mill-liġi qal, għax il-liġi miktuba f'qalbek. Anke qattusa mur missila l-frieħ. Aħna noqtluh baby. U l-qattusa mur missila l-frieħ. Allura qed jgħidilna dik hija naturali. Issa jekk intom tosservaw il-liġi u l-ħajja tagħkom tajba għax tmorru qudiesa, tgħidu 5 posti, devoti tal-Madonna ta' Pinu, noffri forsi tbatija, il-ħajja tagħkom tajba, ma qalx ħażina. Jekk dil-ħajja tiegħi u tiegħek tajba ma tkunx aqwa minn tal-Fariżej u l-kittieba, x'kienu jagħmlu l-Fariżej? Fariżej wieħed mill-4 partiti l-kbar li kien hemm fi żmien Ġesu. Kienu josservaw il-kmandamenti, ġibuhom għal 613 il-preċett, kienu jsumu kuljum dawn in-nies kienu ta' ċerta spiritwalità u Ġesu jattakkawhom għax it-tazza tnatfuha minn barra u tħalluha maħmuġa minn ġewwa, jew oqbra mbajda, tidru sbieħ minn barra, imma ġewwa kolkom intina għada. Hekk jattakka l dawn nies u Ġesu jgħidilna jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx tintilfu. Allura mbagħad jgħid min jagħmel adulterju? Min mhux leali, min mhux veru. Ngħidlek inħobbok, immaġinaw aħna l-koppja, il-familja, għandek sagrament. Imma mbagħad iktar ngħaddija mal-pornografija milli ma' żewġi. Ma' marti. Is-suq tal-prostituzzjoni. Il-mentalità. Fejn tidħol il-moralità sessuali fostna l-insara? Illi Alla jridna nħarsu lejn xulxin bir-rispett tal-persuni. Aħna kif ġejna? Inti oġġett, inti tfajla tiegħi, inti marti, inti żewġi. Nużak u narmejk. Lumija nasara u narmija. U għalhekk viċin tagħna u ħafna qtil ta' ommijiet għarajjes joqtlu l-arusa tefaħħa, Alla biss jaffen tefaħħa. Kienet għadha ħajja, mhux ħanoqgħod nirrakkonta. Imma Ġesu qed jgħidilna jekk fir-rapport tagħna, anke rapport intimu sesswali, fil-fedeltà tal-familja, fiż-żwieġ, kull fedeltà anke dik tiegħi bħala saċerdot, jekk int il-ħaddieħor qed tużah biex tarmieħ biex inti minn għalik toqgħod sew, dik mhix imħabba, dik egoizmu, selfishness. U għalhekk għandna ħafna gwaj fir-relazzjonijiet, l-aktar fir-relazzjonijiet fl-erusija u fiż-żwieġ, tista' tkun fil-bidu, tista' tkun anke lil hemm għax hawn meqgħed jitlef rasu anke ta' 70. U jerġa' jgħid, smajtu x'intqal lin-nies ta' dari, tonqosx mill-weda li ħlieft. Aħna nagħmlu l-wediet. Jiena niċħat lix-xitan kull nhar ta' ħadd. Inwiet li niċħat il-mewt u d-dnub. U nwiet naħlef li klimi jkun iva li nemmen lill-Alla. U nemmen f'Alla.
Imma stenna. Il-ħalfa taf min għamilha Ġesu. U hawnhekk qiegħed kollox. Qabel dak li nagħmel jien irid inħossni maħbub. Għaliex? Għax tgħid jien immur il-Knisja x'għandi fidi falla. Ġelli ngħidha, ġelli nismagħha. Imma qabel dan jien irid indaħħalha f'moħħi u mpoġġiha f'qalbi li Ġesu jgħidli jiena nemmen fik, qabel ma inti temmen fija, jien emmint fik, għax lilek ħlaqtek, lilek ħabbejtek, lilek ħfirtlek u lilek ftaħt idejja fuq is-salib biex insalvak. Smajta? Ejjew b'dil-Ewkaristija jekk nippreparaw ruħna għal 3 ijiem oħra. Eżistijej, mhux ċajta. Qatt jiġi żmien meta ma jkollix żmien. Qatt jiġi żmien meta ma jkunx hemm mejt ieħor. Wieħed biss ta' dal-passaġġ. U allura nhar l-erba' jista' jkun il-koll kemm aħna jien imbaxxi rasi. U dak li rmiet li jkun jifdal mill-palm u żebbuġ li berikna s-sena l-oħra u issa nħaraq biex juri li trab kont u trab terġa' ssir u juri issa li ġej żmien indem u emmen fil-bxara tajba jien nibda dil-mixja li nispiċċa f'5 ix-xirka sa saqajja, il-ħasil tal-liġrejn, minn rasi sa saqajja, dawn l-40 jum u mbagħad ikomplu 90 sa Pentekoste hija l-mixja l-iktar għażiża tagħna bħala Knisja. Ħanispiċċa, bdejt bil-miżien u ħanispiċċa bil-bilanċja, bil-miżien. Fil-monasteru, ftit il-barra minn Ruma, Frattokje, il-monasteru ta' Trappisti, fejn għandna anke u kellna imma tfadlilna patrijiet kontemplattivi Trappisti għawċin. Hemm Madonna kbira, imma kbira, ikbar mill-pulptu, impitra. U tafu x'qed iżżomm f'idejja? Miżien, la Madonna dell-ekwilibrio u mhux li kien li nsibu l-qies. Ieqaf tgħid x'ħadd poġġi fil-keffa ta' ruħek li hu maħmuġ, li huwa tqil biex dik ir-rixa għamlet hekk u r-ruħ tiegħek hija mċabsa. Poġġi fuq il-miżien it-tajjeb tiegħek, imma poġġi fuq il-mużien b'kuxjenza dak li qalilna Ġesu illum. Madonna ta' Pino, int li sejjaħtilna, int li tallimna l-bilanċ bejn dak li qed ngħixu u dak li qed inkunu u li jagħti inkunu. Tina l-grazzja li noddu żmien, nozzu żmien, għax qatt jiġi żmien ma jibqalix żmien. Qatt jiġi żmien ma jibqalix iktar żmien u din mhix taċċajt. U allura kif Ġesu ma jgħix iħobbni, smajtu x'intqal imma jien ngħidilkom hekk jien u int ma ngħejjewx nindunaw li aħna maħbubin għax once li nħossu li Ġesu jħobbna, jaħfrilna, jilqana, isalvana, xi ħaġa tajba fil-miżin tagħna ħajkun hemm żgur u xi ħaġa tajba kalla jrid ħanamlu żgur. Għall-ewwel domanda iva niċħad. Tiġħduh lix-xitan. Tiġħduh lix-xitan. Aħjar, iva nemmen. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, iva. Temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marja Verġni, bata, mietu difnuh, qam minn bejn l-wiet, qiegħed fin-naħa tal-lemin ta' Alla, iva. U temnu fl-Ispirtu Santu, il-Knisja mqazza u Kattolika, ix-xirka tal-qaddisin, il-maħfra ta' dnubiet, il-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem, iva. Din il-fidi tagħna li aħna niftaħru li nistaqarru. Ejju issa nitolbu l-Ispirtu Santu. Aħna ma nafux nitolbu, għallimna nitolbu. Għal Papa Ljun, illum qed infakru l-jum tiegħu il-karità, dak li jinġabar fil-knejjes natuh lill-Papa illum, il-knejjes kollha ta' Għawdex u ta' Malta u tad-dinja biex
il-Papa jkun jista' jagħmel il-karità tiegħu aħna wliedu. U għalhekk ejju nitolbu għall-Knisja kollha biex tibqa' tkun sinjal ta' verità, ta' fedeltà u ta' karità. Nitolbu ismana. Tolbu għan-nies li jiġu hawnhekk. Nhar l-erba' li ġejja ras ir-Randan għandna l-ġurnata kollha pellegrinaġġi. Immaġinaw jien ġejt insifer, sifirt. Imma nsifer biex immur ta' Pinu u jiġu bis-saċerdot tagħhom, partikolarment mill-Ewropa tal-Ist, biex jiġu jitolbu hawnhekk f'riġlejn il-Madonna, partikolarment nhar l-erba'. Tolbu biex ħafna nies isibu l-paċi tal-qalb fil-qrar, rara sinċira, u fit-talb. Nitolbu. Għandna ħafna nies deħlin għall-operazzjoni. Nidħol fil-ward ta' tfal fejn it-tfal morda. Nidħol qalb dawk il-koppji li qed jitolbu talbija. Nitlob għalik li qed issegwina minn fuq it-televiżjoni u dalgħodu qalbek maqtuq. Nitolbu għal kull wieħed u waħda minna hawnhekk preżenti. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Jibqa' sejjer is-servizz tal-qrar għar minn irteqer u l-ġabra llum kif qedtilkom għall-karità tal-Papa. Is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier illi jista' kollox. Għamel mulej li di l-offerta tnaddafna lilna iġġeddidna u ġib il-premju ta' dejjem lilna li nippruvaw nagħmlu r-rieda tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Iżżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem kullimkien irroddulek ħaj. Fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt d-dinja. Battilna l-ibnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li aħna konna tlifna bid-diżubbidjenza, jiġifieri bis-supervja tagħna. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Ismew itular. Osanna fl-għoli ta' smewien. Imbierek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fl-għoli ta' smewien. Qaddis ta' sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata minn rajħibati ħal-ħobs. Radd il-ħaj qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' raddi l-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, salvana int, salvatur tad-dinja. Bis-salib, bil-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr. Int oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu. L-Ispirtu Santu ħajaqqadna ġisem wieħed lilna, nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek li hemm xerda mad-dinja kollha, u ittaqaf l-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqoftan Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-mejtin tal-familja Buttigieg. Ftakar fil-mejtin kollha. Nitolbu għas-saċerdot Duna Kille Kawki, ir-ruħ għażiża ta' dak il-missier żagħżugħ Joey Kutajja. Dawk li mietu matul din il-ġimgħa l-mejtin tagħna, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġin Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li aħna magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Xorti tajba hawnhekk għandna l-Ġesu, nemnuh fl-Ewkaristija qiegħed magħna. Nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja tina fit-tieba l-ħnina tiegħek, paċi fi żmien. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull xorta ta' nkwiet, aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom isliem, natikom islim tiegħek, tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għat jaslimu laqda li intrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi l-xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Amen.
Fl-aħħar tal-Quddisa ngħidu t-tlet Ave Marijiet kif talbet il-Madonna minn dan il-post u nitloba l-bżonnijiet tagħkom. Minn minkom imbagħad ikun jixtieq jitlob ftit iktar se nidħol fil-kappella propju dan il-post għażiż għal min minkom jixtieq illum jgħid grazzi jew iwassal xi talb partikolari. Nerġa' nfakkarkom li nhar l-Erb'a huwa l-bidu tal-mixja tan-nisrani l-lejt il-kbir. Araw fil-parroċċi tagħkom biex tmorru għal qudies u tqiegħed tal-irmiet. Il-qudies hawnhekk ikun fis-7:30 ta' filgħodu fit-8:30 u mbagħad l-aħħar waħda fis-6:30. Imbagħad il-ġurnata kollha hawn qudies b'lingwi differenti ta' pellegrinaġġi li ġejjin minn barra minn Malta. Intom u ħerġin is-sisters qed jagħtukom programm li wassal salejt. Hemm miktub kif nistgħu ngħinuk bħala santwarju ta' Pinu biex tgħix ir-randan. Għandkom dak il-leaflet mhux bil-fors min irid tistgħu titolbu il-min qiegħed ħdej il-bieb. Għada fl-għaxija ħanamlu t-tindif ġenerali tas-santwarju. L-indafa hija importanti. L-ewwel nett biex tgħinuna intom nżommu ħnadif, tħallux tixjus jekk jogħġobkom fil-bankijiet. X'intużawhom iġbruhom, tħalluhomx warajkom. U mbagħad għada sija min jista' jiġi irġiel nies kulħadd ħalli hawnhekk inżommuh fid-dinjità tiegħu. Nibdew fis-7 nispiċċaw fit-8 jekk Alla jrid għada t-tnejn. Ippermettuli ngħid grazzi lill-grupp ta' missirijiet illi diġà natfulna din il-parti tas-santwarju. Jiġu bil-lejl għax sintendi hawnhekk dejjem bin-nies u allura jibdew fis-7 u jispiċċaw fl-4 ta' filgħodu. Missirijiet li qed jagħmlu dan b'imħabba lejn il-Madonna ta' Pinu. Grazzi l-Arċiprit tax-Xewkija u lil dawn il-missirijiet mix-Xewkija, l-Arċiprit li tagħna l-ifter u dawn il-volontira li qed jagħmlu din il-biċċa xogħol biex is-santwarju tal-Madonna nżommuh fid-dinjità tiegħu. Grazzi. L-aħħar u mhux l-inqas minn ta' Pinu ħammorru Lourdes, is-santwarju ta' Lourdes f'Settembru li ġej. Id-dati qegħdin fuq il-bulettin, intom u ħerġin, il-bambin jagħtina l-grazzja li mmorru flimkien minn qatt ma ġie jew forsi minnu sejjer it-tieni jew it-tielet darba. Il-bookings miftuħa. Minkejja li f'Settembru ħammorru qabel tiftaħ l-iskola, il-bookings tistgħu tagħmluhom fil-ħanut tas-souvenirs. Nitolbu. Tmajtna mulej blaxqa tas-sema. Nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih aħna nistgħu ngħixu tas-sew bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja minn l-mulej bil-kint fost in-nisa, imbira kif-frott għal-ġufija b'Ġesu. Għaddisa Marija Malta, kapalina mid-delbil, issa bis-sija ta' montana men. Għaddisa Marija Malta, kapalina mid-delbil, issa bis-sija ta' Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ħadd it-tajjeb il-kulħadd. He